Meta nisimgħu dan rakkont tal-Vangelu, nistaqsej. Min jixtieq ikun fiż-żarbon ta' San Giuseppe? Giuseppe jinsab f'qagħda diffiċli, konfuża. Huwa raġel fi kriżi kbira. U nistħallu jara d-dinja niżla fuq. Għaliex? Il-mara li kien iħobb għamlitilu. Qalbitilu. U ħarġet ilha. Immaġina jiġrilek hekk. Ma nistaġiebx li se ta' għadda minn moħħu hekk. Zbriex ħsieb illi jelemina it-tarbija miex programmata. Dik il-persuna li kien qiegħed rasu taħt mannara għalija daħket bih. Tant ħassu ferut li kien qed jikkunsidra mhux biss is-separazzjoni imma id-divorzju. Dik il-persuna li daħħal f'daru u saret parti mill-familja tiegħu kienet ser treġu ma' kulħadd u tħassarlu r-reputazzjoni tajba li kellu. Min jaf kemm kellu ħolm u proġetti għall-futur. U minħabba imġieba irresponsabli ta' din it-tfajla, kollox sarlu suf. Kellu jaraq l-araq ta' dem biex jiddeċiedi jekk jimxejx mal-liġej, u allura ifisser li jirrapporta, u jekk jisponija għal-pina ta' tħaġġejr, jew jibata bil-moħbit għal-nies. Fuq kollox, nistħajja li kellu kriżi ta' fidej u mhux żgħira. Għax jibda jistaqsej imma għaliex dak kalla li tant kien iħobb ippermetta li jgħaddej minn dan il-baħar ta' nkwiet. Għanna qudiemna lill-Giuseppe jissielet biex ma jereqx fid-dju fija. Ma ġembu għandu tfajla apparentament dajfa ħafna, tant li tilfet ġieħa, u stess kien qiegħed imiss il-qijan tad-debolezzi tiegħu. Per-raġun, il-Papa Franġisku issa jaħlu il-kustodju tad-djufija tagħna l-bnedmin. Ħadd minnha ma jixtieq ikun fiż-żarbun ta' Giuseppe u ġvieru. Imma rridu jew ma rridux, il-ħajja tad-dina il-kol kemm aħna minn dan il-wied tad-dmuħ. L-istorja tagħna personali, l-istorja tal-familjej tagħna hija miżewda b'inċidenti bħal dawn li jikxfu id-djufija tagħna. Ġrajiet li jkompru jagħmluna dejjem iktar dajfa. Jien għandi f'moħħi id-djufija fiżika il-mard. Id-batija biex wieħed jaqla il-ħobża ta' kuljum għalih u għall-familja. Lejja il-faqar. Jiġini f'moħħi id-djufija morali, il-qtieħ il-qalb, il-konflitti, it-tensjonijiet, il-firdiet.
il-ġliet ta' bejnietna. Imbagħad hemm ukoll id-dju fija spiritwali ħbib tiegħi. Id-dubji tal-fidej. Il-baħħ ta' Alla. Id-nub. Imma f'dan id-lam kif seħma Giuseppe jiġri magħna ukoll. Alla jibgħat l-anġlu tiegħu biex jurina dik li San Bernard isejħilha il-kewba ta' filgħodu li tkeċċej id-dlam tal-lejl. Lil Giuseppe l-anġlu qallu tibżax tieħu għandek lill-Marija. U biex jagħmilu l-qalb lil Giuseppe fid-diffikultajiet u d-djufija tiegħu mhux biss jgħidlu biex jilqa lill-Marija imma jagħtih ukoll ir-raġuni għaliex għandu jaċċetta f'daru. Allu għax dak li ser tnissel ġej mill-Ispirtu Santu u jien tissemmih Ġesu għax hu jsalva lill-poplu minn dnubietu. Għalhekk Giuseppe kien kapaċi jegħleb id-diffikultajiet id-djufija għax ma beżax jilqa għandu lill-Marija. Om Ġesu. Om Alla. Il-Papa Paolo VI b'dokument sabiħ il-Marjalis Kultus jgħid is-sentenza. Alla tant ħobba. Tant għamil ħwejjeġ kbar magħha u għalija. Iħobba għalih innifsu u għalina. Ta' għalih u għalina u koll lil din il-mara. Ħuti fi Kristu, ma nibżewx nieħdu lill-Marija għandna. Għaliex barra li Marija tieqaf magħna fil-preżenza ta' Ġesu u tressa quddiemu l-ħtiġijiet tagħna, hi stess jikteb il-Papa Franġisku fil-ferħ tal-Vanġelu kellha fażijiet ta' nixfa, ta' dalma, ta' ċerta dbatija u saħan sitra il-lejl mudlam tal-fidi. Marija, taf xi fisser it-paċpejġ u it-tzektzejk tan-nies kontra tagħha. Marija taf xi fisser li żewġa ma jifhimiex dejjem. Marija taf xi fisser trabbi l-ulied. Marija taf xi fisser titlef. Wild. Marija taf xi fisser il-pejs tal-anzjani. Elizabetta Zakarija. Marija taf xi fisser jeqerdula lill-bina. Jeqerdula lill-bina biex jagħmlu l-flus minn fuqu bħalma jagħmlu l-barunijiet tad-droga llum. Marija taf xi fisser li ġenituri kollu ibn il-ħabs. Taf xi fisser li kollok ibn bil-kundanna mill-qorti. Marija taf xi fisser meta wieħed ikun malafamat b'akkużi serji foloz. Marija taf xi fisser joqtlulek lill-libnek. Marija taf xi fisser tkun armla. Marija taf xi fisser is-solitudni.
Marja tafsaħan sitra d-diffikultajiet tal-Knisja fl-ewwel żminijiet. Marja hija xogħod tal-firdiet u lejra saħan sitra bell-Apostli. Marja taf xi fisser Alla jabbandonak. Imma Marija hija l-mara li emnet. Il-Konċilju Vatikan it-tieni jgħidilna Marija mhux biss emnet imma imxiet il-quddiem fil-pellegrinaġġ tagħha tal-fidej u żammet sħiħa bil-fedeltà l-għaqda tagħha ma bina sas-salib. Fejn mhux mingħajr pjan ta' Alla hija beqgħet wieqfa. Bħala dixxiplu ta' Ġesu. Imma l-iktar fuq il-Kalvarju Marija għarfet li d-djufija umana hija spazju, spazju teoloġiku li fih jidher il-misteru tal-Għid ta' Kristu. Marija emnet dak li jikteb teologu Bonhoeffer. Alla ma jsalvaniex midba tiegħu imma fidba tiegħu. Ma jħarisniex mid-dulur imma fid-dulur. Ma jeħlisniex mill-mewt imma fil-mewt. Min dan il-kwadru għażiż u f'dan il-ħmistax tajna prova kemm huwa għażiż għalina. Min dan il-kwadru għażiż li tpitter 400 sena ilu Marja sejħet lil-oħtna Carmina Grima biex tersaq lejja. U f'dan il-kwadru tikkontempla l-assunzjoni tagħha fis-sema bir-ruħ bil-ġisem. Għaliex? Għax f'din il-ġrajja eżistijajn. Għandna r-rebħa definittiva fuq il-mewt l-akbar għadu tal-bniedem. U għalhekk nistħajjel lill-Marija tejt l-Carmina Grima u lilna għamlu l-qalb għax bil-qawmin ta' ibni Ġesu jina elibt l-ikbar moment ta' djufija tal-bniedem il-mewt. Wasal fit-tmiem dan il-pellegrinaġġ fejn il-Madonna il-qajnija fil-komunitajiet parrokjali tagħna. Issa li wassalnija lura f'dara ħalluni namlilkom sejħa minn qalbi. Tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Tibżewx tieħdu lil Marija għandkom. Marija hija waħda minna. Marija hi minn ta' ġewwa. Insibula post fid-dar tagħna. Insibula maqgħad fejn tpoġġej magħna. U kull jum insibu ftit tal-ħin u noqogħdu ma' ġenba nitkellmu magħha. U min m'għandux il-ħin jgħid ir-rosarju għal minnu dawk it-tlieta Ave Marijiet mill-qalb li rrakkumandat hija stess. Għalhekk ħadd tkun din il-kewba ta' filgħodu li bir-raġġej fid-dina tagħha li jgħaddu d-dwal tal-kwiekeb l-oħra barra dik tax-xemx li huwa Kristu l-Mulej li tkeċċe id-dlamijiet minn qalbna u minn fostna. Amen.